L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin ilmenta mal-Uffiċċju tal-Prim Ministru minħabba li ġurnalisti Maltin ma kinux mistiedna ma' midja barranija għal numru ta' attivitajiet kemm tal-Prim Ministru kif ukoll Ministri tal-Gvern. Dan l-istazzjon huwa infurmat li dan l-ilment wasal minn numru ta' ġurnalisti u kmamar tal-aħbarijiet lill-Istitut wara li fuq il-mezzi tal-midja soċjali ilmentaw minn din id-diskriminazzjoni mal-midja Maltija. Ġurnalisti Maltin fil-midja soċjali saħqu li jidher li għal din il-presidenza hemm żewġ tipi ta' ġurnalisti dawk barranin u Maltin. Dan wassal ukoll biex ġurnalisti barranin waslu biex esprimew solidarjetà ma' ġurnalisti Maltin u offrew li saqsu huma stess mistoqsijiet lil Prim Ministru u l-Ministri. Il-Prim Ministru Joseph Muscat u membri tal-kabinett tiegħu ilhom ġimgħat sħaħ jaħarbu l-mistoqsijiet tal-midja dwar diversi suġġetti fost oħrajn dwar l-iskandlu tal-Panama Papers, il-prezzijiet taż-żejt u tant skandli oħra li qed jifnu lil dan il-gvern.